taf xini inti conversion therapy? Ma nifimix ħafna bl-Ingliż, ma terapija, bil-baħar jiena nemmen mhux nagħmel terapija żgħira. Ma qatt ma smajtha ma nafx x'inhi, hemm minni ma nafx x'inhi. Oh well yeah. It's the in thing right now, isn't it? No, I never hear. Really smajtha mi, I don't ma tantx nifhem fihom daw l-affarijiet. Dejjem taq taqsam ma' l-gejs. Jippruvaw. Il-gej iġibuh straight. Right, qed nippruvaw insibu n-nies. Biex jituna intervista rigward conversion therapy biex naraw in-nies x'verament jemnu x'jaħsbu li hi imma kif issemmilhom is-suġġett donnhom jibżgħu. Taf x'imkien f'Malta fejn din tiġi prattikata? Ha ngħidlek, eżatt ma nafx, però jien milli għadda għala wednija gżira kienet issir xi ħaġa hekk. No, I don't know. Mish naħseb l-isptarijiet, naħseb privat, naħseb. Jena jdu jena, miż-żewġ, għandi tliet titfal jien, per eżempju, u f'daqqa waħda jien f'ħajti nibda ikolli erġis hekk xewqat, jibda jkolli xewqat, li mmur mal-irġiel. Issa jiena naf, illi jekk ħammur mal-irġiel ħankisser iżgħu, allura daw ix-xewqat jien marridhomx. Taħseb li għandu jkolli dritt jiena li nfittex xi għajnuna minn xi psychologist jew qassis jew pastor x'inhu? Mela għalih għaliex li? Għandu jkollok dritt mela għall-għajnuna jla għalih. Dritt għandu jkollok u nfittex għall-għajnuna. Għandek dritt ħafna, naħseb biex jgħinuk, nippreferi jien, l-ewwel qed hemm il-familja fin-nofs u ħabba tfal iżjed u wiżu. Mbagħad titlob ħalla li għajnek, taħsebha sew. Għax l-ewwel il-familja, l-żewġ, għal-omrok dik. Well, first of all, I'm a Christian and I believe everything that the Word of God says about sexuality. Homosexual is something unacceptable. Jiena naħseb li ikollu dritt. Ikollu dritt, ifittex l-għajnuna, għaliex li? Jekk teżisti l-għajnuna, x'ti teżisti l-għajnuna, dapal meta marit, mort l-isptar, biex tfiq. Ma femni, naħseb li jekk teżisti għandu dritt, għandu dritt. Yes, everybody have hope in this life and need professional people who can help that people who have a problem. I do believe that we as human beings, we have tendencies. The tendencies are misunderstood because we are not spiritual. So in the context of having urges, it can be seen as same as you having an urge to kill somebody. Exactly. Now, if I choose to go kill somebody, I will be put in prison. So if I choose to do something that is not understood from a spiritual sense, it's not right. What's not right is not right. So I would believe that everybody needs help. The best help is from the Word of God. So you think he should be able to find help to help him keep his marriage? Yes, like this. Nilqawk magħna, nixtiequ nistidnuk biex tieħu ftit ħin biex issegwi u tisma' u tara dan id-dokumentarju li jiena Dwayne Dalli u ħabib Aziz tiegħi Steve Ellul Bonici produċejna flimkien. L-għan wara dan id-dokumentarju huwa li niżvelaw, li nikxfu u li nfittxu x'inhi l-verità fir-rigward tal-conversion therapy. X'inhi conversion therapy? Minja. Xini verament conversion therapy. Tant hija tiplu miftuħ li tista' tfisser litteralment dak li jridu huma. Huma huwa ovvja dawk in-nies irid taħlu din il-liġi moħħ żgħira fuq dan il-pajjiż. Conversion therapy hija dak li jixtiequ huma jekk jingħu inti. Qed nitkellem fuq is-suġġett għalihom dak huwa conversion therapy. Jekk jiena u inti nagħmlu programm fuq it-television fuq din it-terapija, dik hija għalihom conversion therapy. Min hija? Li jridu. Mela conversion therapy Malta qatt ma żistit. Qatt ma kien hawnx xi ħadd li għandu xi tip ta' professjoni jew xi tip ta' prattika. Li għamil il-conversion therapy ġiri f'Malta fl-istoria kollha ta' Malta ma kienx teżisti. Zero. Believe it or not, jiena kelli issa daw l-aħħar ftit snin niċċekkja x'inhi il-conversion therapy għax nax il-senilu
في 2010 fl-2010 بديت din il-battalja għatta kontra River of Love u kontra Tana u kontra Bosta u użaw il-River of Love bħala punching bag, bħala guinea pig biex jamlu għa u jamlu statement f'pajjiżna. Bdiet minn ċertu wieħed Cyrus Engerer li ġi wara bibna u l-Knisja ta' River of Love meta konna għadna nintaqgħu ħażebuċ, ġi wkoll ma' Gabby Kalleja ma' xi wħud ukoll mill-MGRM jipprovaw jintimidawna, iwaqfuna, jattakkawna u li aħna m'għandniex dritt ngħidu dak li kienet jintqal rigward kif għax kien hemm post fuq il-Facebook li kien jisimha hekk: Gay no more, changed by the love of Christ. Setat kienet thief no more, setat kienet liar no more, setat kienet adulterer no more. Fil-pajjiż ġew jgħidu x'nieqad bħalissa illi fil-Knisja River of Love qed issir xi tip ta' conversion therapy. Issa min aħjar minn xi ħadd bħalek li tattendi dil-Knisja u li kellek background omosessuali u x'hekk? Eżatt. Jiġifieri inti qabel kont identifika bħala persuna gej sewwa? Eżatt, bħala persuna butch. Femna eżatt xi tfisser butch? Butch tfisser li ovvjament inti tkun mara minn ġewwa, ovvjament kostok bħala mara, però l-istil tiegħek ikun maskili, pereżempju tqaxxar xarek, tilbes bħall-irġiel u hekk. Imma qajt il-verità x'illum inti tidher mhux jisek raġel, tidher jisek mara u mara tfajla l-lajbirek sabiħa wkoll. Ħan istaqsik mistoqsija diretta u tittajt il-verità. Inti xi ħadd minn River of Love jew xi ħadd ieħor għamillek xi conversion therapy biex tidher kif tidher illum? Le, ta. Nek il-verità qabel hekk kienu jgħiduli għabek ma natendi River of Love li jsiru bħala conversion therapy, imma meta tindejġu River of Love indunajt li il-medja u minn jgħidu l-affetu ma kollha giddibin għaliex l-ebda conversion therapy ma saret fija. U fil-passat tiegħek inti, kif kienet il-view tiegħek, kif kont ħares lejha lejha l-Knisja River of Love? Ma kontx niflaħ inħares lejha onestament għax vera kelli ħafna kont għal River of Love, però kif qed nikħabba l-aħbarijiet li kienu jwasslu n-nies fuqhom ovvjament x'inhom ma kontx nafhom. X'inhu huma l-konsekwenzi li nista' naffaċċja u f'liema pożizzjoni qed nitpoġġa ħabba din il-liġi? Tajjeb, għal fejn taħseb li fil-preżent kombinazzjoni waqt li għaddejja din il-liġi hemm attab fuq Gordon Manche, Pastor Gordon Manche, Matthew Gregg, River of Love, il-Knisja, għax anke il-segretarja ta' dwalità ta' li suppost tipproteġi il-special characteristics ta' belief and religion, istess mur tat-tatta li dawn in-nies. Hate speech, mhux kelma. X'ġara eżatt, tista' tinfurmana x'ġara eżatt rigward dan il-każ tal-conversion therapy? Sewwa, mela jiena bażikament ġejt mistieden minn pjattaforma li hija liberali biex nitkellem fuq l-istorja tiegħi bħala raġel illi ħareġ mill-omosessualità bħala prattika u bħala identità l-ewwel u qabel kollox. Għax mhijiex il-kwistjoni mhijiex fuq il-ħass xi wieħed iħoss, il-kwistjoni hija bħala identità u bħala prattika l-aktar importanti. Insomma, u ovvjament il-feelings dejjem huma kontroversjali kuħadd jiddiskutihom f'dal-pajjiż, però dawn il-ġiex preżentaturi xtaqgħu jifhmu daqsxejn aħjar l-aspetti ta' din il-liġi, kellhom mistoqsijiet fuq counseling u frankament kellhom raġuni valida biex jesploraw dan is-suġġett li huwa komplikat biex tifhmu. U l-kelma conversion therapy terġa' aktar tagħmilha diffiċli biex wieħed jifhmu għat-tapposta biex tħawwad l-imħuħ. Mela dawn il-preżentaturi jiena fimthom il-bidu, aċċettajt l-istedina, kont hemmhekk u kellna din id-diskussjoni li fl-opinjoni tiegħi kienet waħda vera b'saħħitha infatti għax kienet diskussjoni xjentifika, diskussjoni prattika, diskussjoni spiritwali laqtet ħafna ambiti differenti. Ġifieri fuq hekk kienet id-diskussjoni, imbagħad wara ovvjament ġara dak li ġara meta sejħu għalina tliet tal-pulizija. Jiena tkun il-komunità, il-gej komunità f'żewġ partijiet. Dawk li jgħixu ħajja ta' gejs
Mada għandek l-estremisti ta' fuq net biex niftiħ. L-MGRN, Cyrus Engre, Gabriella Kalleja, Dar Endolf, ta' u kolla, Silvana Gius, ta' u kolla, fil-fat din il-liġi, mux fuq il-Kristjani biss, issa, et jimponu ma tistax titkellem, ma tistax naħseb, imma anka fuq il-komunità li suppost qed jiddefendu ma stess qed jgħidulhom jekk intom għandkom inkwiet f'moħħkom, inkwiet f'moħħkom ma tistax torqdu suicidal thoughts, etc. etc. U fejn issa tista' tmur tkellem u tfittex help b'mod konsensus. Inti tixtieq tmur tfittex għajnuna b'din il-liġi Randolph de Battista, Cyrus Engere. Gabriella Kalleja, l-MPRM, lilek għajġdu id-dritt li jenti għandek it-fittex il-kontentezza. Forse inti tkun għand psychologist, għand assis, għand min tritt inti b'mod konsensuali. U ta' inti tiskopri le ta' jien fil-ħajja gej, kontent. Le ta' jien fil-ħajja gej, minix kontent, hemm ħajja oħra. U naf li din ġrat. Hemm differenza fundamentali bejn dak li qed jgħidu huma dak li qed ngħidu aħna. Aħna nemlu li huma għandhom id-dritt li jxandru dak li jemnu. Hemm issa huma mhux qed ituna dak l-istess dritt li aħna nxandru u ngħidu dak li nemnu. Dik hija d-differenza hawnhekk meta tidħol il-libertà tal-espressjoni u l-libertà li tgħid dak li inti temmen. Aħna bħala Kristjani nemnu li huma għandhom id-dritt li jixandru u li jaqsmu dak li huma jemnu. Huma jemnu li dak li qed ngħidu aħna jagħmel ħsara. Imma issa huma qed jilleġislaw kontrina li aħna ma nistax ngħiduh dak. Immaġina inti pastor f'Malta għada jmur jilleġisla jagħmel leġislazzjoni li inti ma tistax tgħid il-kelma omosessuali li tgħid li inti gej fil-pubbliku, immaġina xi ħaġa bħal din. Kieku Malta sħiħa tkun qed tattakka lil dik il-Knisja minħabba l-libertà tal-espressjoni. Id-dritt uman ta' kull individu. Għandu jitħalla liberu u ma jmessulu ħadd sakemm dak id-dritt jinvolvi biss lilu jew lila. Mela jekk kien irid infittex xi tip ta' konverżjoni sew jekk għax irid indur lej Kristu, twaqqafniex m'għandek l-ebda dritt. Sew jekk irid indur lej xi reliġjon oħra, twaqqafniex m'għandek l-ebda dritt. Sew jekk jiena irid min raġel insir mara, twaqqafniex, m'għandek l-ebda dritt. U sew jekk jien xi darba min raġel imbdil xi tip ta' mara, għax dak argument wiesa, imma ejna mhux xi darba għax saru daw jeżistu fid-dinja li nies li għaddew minn tranzizzjoni b'xi mod għall-mara mbagħad reġgħu lura, mela jekk jiena xi darba kont sirt mara. Tindaħalix jekk irid nerġa' nsillura għal xi raġuni oħra, jew fidi, jew iddispjaċini, jew għax irriflettejt, jew għax ma ħsejniex komdu, jew whatever, ixini, dak huwa dritt tiegħi, twaqqafniex. Alla ma waqqafniex, aħseb wara int. Full stop. Hemm differenza bej dak li n-nies jifhmu conversion practices u dak il-liġi tajt li hija conversion practices. Issa il-liġi bħal donnu tikkundanna li wieħed jisforza din il-prattika fuq xi ħadd jew inkella li tagħmilha fuq xi ħadd minuri. Issa fl-ambjent tiegħi l-ewwel qabel kollox, number one, jekk inti ħadd isforza li xi ħadd m'intix ħajkollok xi forma ta' riżultat, number two m'għandi l-ebda interess li nisforza lil ħadd. Number three, imbilli xandar il-kelma tal-la ma jfissirx li t-timponi fuq ħadd ieħor jew tisforza lil ħadd, għax di importanti ngħiduha. Għax jekk ħan iġu fija, allura min ixandar il-messaġġ tal-LGBT, allura qed jimponi jisforza lilna. Ġuri, ma nistgħux noqogħdu nkunu qisna tfal żgħar fejn tidħol il-konverzazzjoni. Hemm din l-idea li l-Kristjani ġejjin kontra n-nies LGBT, jew din l-idea li l-Kristjani jiġu kontra l-Musulmani, jew kulinkwa bniedem. Imma l-Kristjan ma jiġix kontra n-nies, aħna qed niġu kontra ideoloġija. Ideoloġija li nemnu li tisraq id-dinjetà tal-bniedem. Ideoloġija li nemnu li ma ġibx paċi fl-art, li ma ġibx paċi u soċjetà stabbli. Ġifieri aħna maħniġ ġejjin kontra n-nies LGBT.
jew in-nies transgender u kullinkwa persuna aħna tniġu kontra ideoloġija li nemlu li kif qed nikem ngħid li qed tisraq dinjetà tal-bniedem. Dawk li jħossuhom li jridu jattakkaw il-dawk li ifittxu biex inbidlu sewwi minn straight għal gay, jew minn gay għal straight, inti jekk temmen fil-libertà tal-espressjoni qed tmur kontra dak li instess temmen. Għax inti bħal ma tgħid li ħallini nagħmel li rid b'ħajti, tant ieħor int ukoll titħalli l-ħadd ieħor u li jrid jagħmel hu jew hi b'ħajjita. It's basic, it's very basic. Allura fejn se jrid dak kollu? X'in għaliex dawn il-manuvri kollha? Għaliex dan meta aħna nafu li f'Malta ħadd ma kellu conversion therapy. Laqas li kieku kellu. Once again, il-conversion therapy hix inhi. Xi tip ta' terapija biex wieħed gay jerġa' jsir straight li aħna qatt ma kritkajna partikolarment, anzi b'mod speċifiku qatt metta dak il-statement jien. Jiena dejjem nemmen li meta bniedem jintaqa' ma' Kristu mhux isir gay, straight, bi, jew isir whatever, isir persuna ġlida dak jgħid Ġwanni. Ġwanni kapitlu 3 tgħid kull min jitwieled minn ġdid. Kull min jersaq lil Ġesu Kristu jitwieled minn ġdid. It-tieni Korintin kapitlu 5. Vers 17 tgħidlek aħna nsiru kreazzjoni ġdida. Issa hu min jitħaqadi hu min jiżuffjetta biha. U fax aħna ngħixu f'soċjetà demokratika għandek dritt inti ma temminix u titħaq biha. Imma wkoll tinsix li ħadd ieħor għandu dritt jemmina u jgħix jekk irid. X'inhu l-iskop tagħhom verament? L-iskop huwa li inti ma tistax temmen bil-omosessualità u għadnu. Ma tistax temmen għalih. L-omosessualità huwa normali, u hekk qed nagħmel, ma tistax titlob għax din il-liġi talb jista' jaqa' ta' gender conversion għal conversion therapy. Ma tistax tgħid il-verità, ma tistax taħseb. Huwa l-għan huwa kontroll assolut minn din minoranza perikolusa ħafna li ħakmet għal il-pajjiż u ħakmet il-gvern ukoll mill-leader. Għax mill-leader mhux il-Premier ta' Malta jbexxi imma Cyrus Engler u De Battista jieħdu ordni minn barra mill-leader għax jiputaw kollox favur l-Ewropa u kontra l-Maltin u l-Premier ta' Malta minn fuq ikkeċċjhom il-barra mill-partit. Meta jaf li hemm eluf ta' Laburisti qed jgħidulu aħna kontrihom dawn l-affarijiet u lest jitilku. Il-Premier ta' Malta lest jfarra il-Partit Laburista u lest jfarra il-pajjiż basta jobdi lil Cyrus Engere, lil MGRN, lil dawn in-nies meta l-Malti ma jbix jaċċettaw dan l-affarijiet. Qed jidher ċar illi hemm liġijiet illi qed jidħlu illi qed jaqsu il-Maltin u l-Awċin. Number one, il-mument illi inti l-ġurnalisti qed tiskuraġġihom permezz ta' liġi bħal din milli jesploraw suġġett mela mhumiex ħielsa, inti qed tipprova tiddomina b'reliġjon jew b'xi sistema ta' twemmin li qed timponija litteralment. Jiġifieri l-ironija hija li huma jakkużaw lilna li qed nimponi meta fil-verità il-kontra hija il-biċċa ta' xogħol. Il-liġi qed timponilek kif għandek taħseb u x'għandek tagħmel. Jiġifieri le, jekk din il-liġi ħajżommuha mhux tal-li jridu jżommuha ta', tal-li jridu jsaħħuha din il-liġi. Mela aħna diġà m'aħniex ħielsa din il-liġi, insa li dal-pajjiż ħieles miegħux. U jekk ħajkomplu jafsu fuqha u ħajsaħħu din il-liġi, dal-pajjiż skjav. Il-Maltin u l-Awċin skjavi tal-leġislaturi fil-parlament tagħna, dak il-verità. U wara taħsbu li din hija xi ħaġa biss fuq is-sesswalità mhijiex. Din is-sitwazzjoni u dan il-każ li naqiet fih jaffettwa kull Malti u kull Awċi. Għax jekk din il-ħaġa ħajamluha fuq dan is-suġġett, ibqa' ċert illi ħatimxi għal affarijiet oħrajn. Għalhekk inti meta tara dawn l-affarijiet isaħħu fil-pajjiż tiegħek, mhux tgħid ara jiena dement li ma tolqodx lili ma jinteressanix. Le, raġunament żbaljat, din tolqot lilek direttament. Int fejn int, intix edukatur fl-università, intix għallim fi skola, intix dentist, whatever hija l-professjoni tiegħek, din tafetwa lilek. Qatt inti m'għandek toqgħod siket meta tara ċittadin Malti bħalek qed joħdulu l-libertà tal-espressjoni jintimidawh u jbeżawh għax jafu li għandu messaġġ potenti.
estremisti, estremisti, perikolosi, li jikontrollaw mod assoluta xil-kejx li jidna jkellmuna ta' mhumiex kuntenti għal mhumiex kuntenti ta' l-affarijiet. U bit-speċja tal-MGRM, estremisti li tgħodhom fuq subgħaj kemm, l-iktar-liktar 12 15 minnhom daw estremisti li qed imexxu aġenda politika. Gender indoctrination, cultural death, l-affarijiet kollha. Qed jikkontrollaw lill-gay community li suppost qed jipproteġu. Qed jabżaw, ara jfettilek tipprova titlaq minnha għax inkisret. Imma minn hekk tista' tippruvaw. Il-Knisja jattakkawha ovvja, għax il-Knisja hi l-unika, l-unika forza f'dan il-pajjiż li ma tibżax minn dawn iċ-ċoċati. Issa huma qed jgħidu li aħna qed nagħmlu ħsara, ma aħna nagħmlu li l-ideoloġiji tagħhom qed jagħmlu ħsara li jħawdu tfal gender indoctrination fl-iskejjel, li jgħallmu boys li jista' jkunu girl u girls li jista' jkunu boys u ħafna ndut relazzjoni bħal din. Nista' nisaqsu lilna nfusna fuq xiex irdu nibnu s-soċjetà tagħna f'Malta. Aħna nemmnu fil-Vanġelu ta' Pawlu, fejn darba Pawlu ġie Malta, ġab il-kelma tagħha, ġab il-Vanġelu li Kristu, Ġesu Kristu qam il-mewt u li huwa liben tagħha u li hu biss jista' jsalvana. Issa jekk aħna tnerġgħu nibnu fuq ideoloġiji ġodda, ideoloġiji marxisti, ideoloġiji li nemmnu bħala Kristjani dawn ġejjin midlam. Ideoloġiji li mhux jibnu l-persuna skont l-ġbija tagħha, skont ta' kif alla ħalqu, fl-identità tiegħu bħala raġel, fl-identità tagħha bħala mara. Imma issa qed indawru dak li qal alla. U ngħidu le, issa inti mhux bil-fors raġel, jekk tħossok mara minn ġewwa inti tista' tkun mara. U issa ninkuraġuk biex tagħmel operazzjoni f'ġismek u tqaċċat u tneħħi u tbiddel. Dik mhux gidba, aħna għandna dritt nemmnu dik hija gidba, għandna dritt li nemmnu li raġel maħluq fix-xbija tagħha huwa raġel u m'għandekx għalfejn taqta' ġismek nalmuk li verament inti maħluq fix-xbija tagħha u Alla jħobbok u għandu pjana l-ħajtek u jridek meħlus, jridek fil-paċi, jridek fil-ferħ. Aħna dritt nemmnu għan xandru għadik. L-istampija ċara minn verament huwa wara daw il-liġijiet. X'qiegħed jaħseb u x'qiegħed jipprova jaċċivja b'dawn il-liġijiet lan verament warajhom l-iskop verament warajhom u x'jista' jiġri l-Maltin u l-kull Malti jekk il-Malti mhux ħajquhom kontra daw il-liġijiet u jgħid le. Dan mhux sewwa, mhux hekk għandu jkun. Jiena għandu jkolli l-libertà illi nitkellem mingħajr ħadd ma jimpedini f'pajjiż demokratiku, liberu u ħieles bħar Repubblika ta' Malta. Ġejna hawnhekk fejn tingħaqad il-Knisja River of Love u għalla rrieda qed niġbdu n-nies u huma dejjem mill-bieb u nistaqsuhom setta mistoqsijiet biex nistaqsu lilhom jekk hawnhekk issir x'conversion therapy x'bidlilhom ħajjithom għalfejn jiġu hawn nemmnu li trid tistaqsi s-sors. Inti hawnhekk tattendi b'mod regolari. Iva jli kważi għal dawn l-aħħa 16-il sena issa. Iva jli nattendi 11-il sena. Iva, illi nattendi għal dawn l-aħħar 7 snin. Illi nattendi issa River of Love madwar sena u nofs, frekwenti mingħajr ma nfalli. Jiri niġi hawnhekk 10 snin u niġi darbtejn fil-ġimgħa żgur, anke tliet darbiet ġej li ġejt. Fl-aħħar ta' fis-16 ta' frar jien nagħlaq 12-il sena. Illi niġi hawnhekk ma' 7 snin imma b'kollox bħala Kristjana illi 12-il sena. Iva jien nattendi mod regolari, niġi hawnhekk dar l-aħħar 7 snin. Jiena għal grazzi tal-li li niġi 15-il sena. U kull jum niġi snin ħa niġi l-ewwel darba. F'April nagħlqu 12-il sena, ma bdejniex il-bira aħna niġu għaw. Inna niġu għaw. Nista' nitkellem, nista' nixed għall-paster għal dal post. Issa hawnhekk ili niġi 9 snin. U tista tgħid darba jgħodni fil-ġimgħa, nipprova nagħmel mill-aħjar biex nattendi. Ili għal 16-il sena jien. F'16-il sena tiġi hawnhekk. Yes, I come since 2021. Iva, nista' norqotaw. Iva, jien ili nattendi għal xi 13-il sena jew iktar. F'13-il sena tiġi hawnhekk, qatt smajt li ssir xi conversion therapy hawnhekk. Jgħidu ħafna xorti fuq hawnhekk, però fil-verità hawnhekk qatt ma saret conversion therapy. Qatt ma rajtom, qatt ma rajtom. Żgur li le, aħna hawnhekk niġu Ġesu li biddilna,
Ġesù li trasformana. Flebda mod u blebda metodu. Le ma sirx conversion therapy għonek. Le, għat smajt u laqas għat saret. Għonek għat marajt u għat ma smajt conversion therapy. F'seba snin tiġijaw, għat rajtom jikonvertu li l-xigħaw? Laqas għat. Iġivri għak titħol għawek mil-bib, u tajdilom jina għaj, ma jġalukx bil-forsi sir straight. Użgulli le, jgħal għawa talla li t-bidlek u l-kelma talla li t-bidlek, mux lebda persona, lebda pastor, lebda bnidem, ħat. Għatma smajt conversion therapy, għawnek ħlif nfaħru l-alla, u nirringrazzjaw l-alla talli ibiddel il-ħajjiet tan-nies, ma nisimgħux. Il-verità hija li bniedem jeta ħajtu l-Ġesu Kristu, u Ġesu jitrasforma l ħajtu bħalma trasforma tiegħi. Le jiena di għat ma rajt għawġow u sħabi ta' għawġow stess li kienu fil-ħajja omoseswali ma mlu lebda tip ta' conversion therapy li naf jiena bija. Laqqas għat, il-mulej dak Ġesu. Kemm minn niġi għaw, kulħadd jgħid li minn mindu ntqajt mal-mulej ma bqajtx nagħmel dak li kont nagħmel. Le qatt ma smajt li ssir conversion therapy hawnhekk jien. Jiġifieri issa qatt ma mlulek jew smajt li xi ħadd li ridu jagħmlulu xi tip ta' conversion therapy. Le żgulli le hawnhekk nemmu fil-mirakli ta' Ġesu Kristu aħna. Din ventata din ma nafx minn fejn ġabuha dejjem. Jien naċċerta kulħadd li qatt ma sar dawn l-affarijiet hawnhekk. Ċert daqs kemm jien ċert li qed nitkellem jekk issa. No, never. Never was something like that forced to anyone here. Assolutament li leta. Din hija xi ħaġa jaqlajja għal ewwel nies ovvjament. Hawnhekk li hawnhekk hija l-qawa talla li tbidlek. L-qawa talla meta inti tintaqa' ma' Ġesu Kristu, ovvjament li inti ħadd tbiddel da bħalma ġara meta ntaqgħu miegħu l-apostli, bħalma ġara meta ntaqgħu miegħu d-dixxipli. Il-mument li ntaqgħu ma' Ġesu l-ħajja tagħhom tbidlet. U l-istess ġara li hawnhekk il-mument li aħna tqajna ma' Ġesu imbdilna. Però il-conversion therapy assolutament qatt u qatt ma semmitha ġew. You used to have this lifestyle before? Yes, I was married to a woman. And I think I came out of the homosexual lifestyle 2018. Yeah. You were actually married to a lady? Yes. Legally married? Yes, we were married, yes. And did anyone force you to get a divorce or threaten you in any way? No, actually, during my relationship with this woman, God himself revealed to me, and I had like my own personal faith journey. And I don't know, at the end, I found out that it is not what I want, actually. And I learned something that we can choose everything, every kind of lifestyle, but not everything was meant to be like this way. That was my... But someone must have brainwashed you. No, because I have my own free will. And I think the most important what changed my life was the word of God. I had time, I had people around me who loved me. In this, you know, we were never, no one put a finger on us or forced us or said you are wrong or something. We were accepted the way we were at this point, but I left this homosexual lifestyle. Forsi inti u tara dan id-dokumentarju qed taħseb għaliex imma x'inhi r-raġuni warajh dan id-dokumentarju għaliex qed tipproduċuh. Mod bl-iktar mod faċli nista' nwieġbek waħda fuq is-sodda tal-mew tiegħi marrit l-ebda rigret li stajt għamil tiktar għal niesi, għal pajjiżi u ma miltux. Jiena xogħli huwa li nxandar il-verità u dan huwa li ħa nagħmel. U forsi qed forsi tafna qabel, forsi qed tgħid minn tant nies int ħa titkellem. Imma jiena ħajti tixhed illi Ġesu sallum għadu jibdel in-nies. Jiġri dik hija l-ewwel raġuni għalfej dan id-dokumentarju qiegħed iseħ. Huwa prova ċara illi Ġesu sallum għadu jibdel il-ħajjiet. Fl-istorja tad-dinja matul l-istorja kollha dejjem kien hemm nies illi ħaduha kontra Alla nnifsu tista' tgħid għax meta tiġi kontra n-nies tal-Alla li jitkellmu għal Alla, li jitkellmu x'tajt il-kelma tiegħu, inti m'intix qed tiġi kontra l-bniedem, qed tiġi kontra kelmtu. Għandna ħafna stejjer bosta fil-Bibja fejn n-nies f'pożizzjoni ta' governanza ħaduha kontra n-nies tal-Alla, provaw isiktuhom, provaw joqtluhom, imma il-kelma tal-Alla sal-lum għadha qed tixxandar bl-iktar mod pur.
U dan hija r-raġuni hija li għax nies Kristjani veru ta' mhux għax Malta ħafna min nies jgħidu lek jien Kristjan. Kristjan huwa bniedem li qies il-prezz x'jiġifieri li jimxi wara Ġesu, illi lest li jitlef kollox biex joġob lilu u biex jgħid dak li hu jgħid u dak li l-kelma tal-Alla tgħid. Allura tista' tara b'mod ċar illi l-attakk innifsu f'dan is-suġġett partikolari u ħafna oħra huwa kontra l-kelma tal-Alla nnifisha. U hija ċara għaliex għax il-kelma tal-Alla stess tgħid illi kollox hu maħluq bil-kelma tal-Alla, kull ma tara madwarek kien maħluq għax Alla tkellem. U aħna l-Kristjani nafu l-importanza ta' kemm hi b'saħħitha l-kelma. Ġesu qal illi jekk inti tħares lej muntanja u tkellimha u tgħidilha u ma tiddubitax f'qalbek, inti jkollok dak li tgħid. Għalhekk huwa importanti li l-Kristjan ma jibqax sieked, illi l-Kristjan jitkellem il-kelma tal-Alla. U din li qed ngħaddu minnha bħalissa fil-pajjiż tagħna hija ġlieda kontra l-kliem biex wieħed jilaqħal u dalgħodu stess kont qed naqra l-Bibja għatti 4-5 ġiex kapitli nħeġġek muraqraħħom u fil-ġiex kapitli l-huma l-apostli kienu qegħdin jaffaċċjaw persekuzzjoni anke kawża ta' ħabs għax tkellmu l-kelma tal-Alla, għax l-awtoritajiet ta' żmienhom ridu jsiktuhom milli jitkellmu x'tajt il-kelma tal-Alla. Jiġifieri l-istorja ma tinbidel qatt kull ma jibdlu n-nies. Inti fuq liema naħa qiegħed fl-istorja, fl-istorja dejjem kien hemm ġiex kwalitajiet ta' nies, in-nies ta' Alla u n-nies li jieħduha kontra n-nies ta' Alla. Inti llum 2023 fuq liema naħa ħataqa. Jekk qed tiġi kontra n-nies ta' Alla, qed tiġi kontra Alla nnifsu. U Alla jerbaħ dejjem, ħafna imperi qamu, imperi b'saħħithom u kollha ġġarfu, imma Alla sal-lum għadu jirrenja. X'ħadd tagħmel inti ġifieri llum? Ħadd taqbodu tneħħi l-bibji kollha minn ġol l-idej tan-nies? Għax bażikament anke jekk ħadd ma jibqa' jgħid li l-omosessuali tajja tnub, il-bibji kollek ħajibqgħu jgħidu, ma tistax. Twaqqaf il-messaġġ tal-Bibja. Il-Bibja hija l-awtorità li tiddefinixxi x'inhu u x'mhuwiex dnub. Ejra mlumot kieku għada l-istat joħloq liġi ġdida li jgħid li jiena ngħid li ġiex persuni eterosessuali jabitaw flimkien u mhumiex miż-żewġin, jien ma nistax ngħidilhom li qegħdin jgħixu fid-dnub, ma nistax ngħid dak li tgħid il-kelma tal-Alla. Serraħ moħħok li kieku għada stess nipproduċu dokumentarju ieħor fuq din ix-xju. Għax aħna il-vuċi ta' Alla fuq dil-art. Jiena intqajt ma' ħafna individwi f'ħajti nies mill-ar li jien kont wieħed minnhom. U nistgħu ngħidu biċ-ċar li Ġesu bidlilna ħajjitna. Mela nixtieqlek, Aziz jew Aziza li qed tara dan id-dokumentarju li tiġi aware tar-realtà tal-imħabba tal-Alla u tieħu deċiżjoni għalih u tgħidlu Ġesu nitolbok ibdilli ħajti, irrid inkun tiegħek u wara x'jiġi. We gotta go big or go home. We're down to the gold. Never been a better time to put it all on.